Fil-bidu ta' din il-ġimgħa l-Kabinett tal-Ministri approva tnaqqis ta' madwar 40% fuq it-taxxa ta' reġistrazzjoni tal-mediċini ġeneriċi f'Malta. Roħs li se jwassal biex Malta ssir iżjed attrajenti għal kumpaniji li jridu jużaw lil pajjiżna r-reġistrazzjoni ta' dawn il-prodotti. Dan ħabbru l-Ministru tal-Kompetizzjoni Ġusta n-Negozji Żgħar u l-Konsumatur Jason Azzopardi meta kien qed jiftaħ 18 il-konferenza tal-European Generic Medicines Association li ltaqet f'Malta. Din il-konferenza qed tlaqqa f'Malta ammont kbir ta' delegati minn kumpaniji barranin li jaħdmu fl-industrija tal-mediċina ġenerika. Ir-raġuni hija sempliċi ħafna biex Malta tkun aktar kompetittiva. Fi kliem sempliċi u safi ifisser li ħanattiraw aktar xogħol, inkunu aktar attrajenti. Meta aħna raħħasna bi kważi 40% il-fees dak jistejħu l-authorization fees li kien hemm, dak ifisser li aħna sirna orħos milli konna, ħankunu aktar kompetittivi u ħanattiraw aktar xogħol. Dan huwa settur li għal pajjiżna jiġġenera ħafna xogħol, ħafna impjiegi b'anki tajbin. Skont ir-regoli tal-Unjoni Ewropea, kumpaniji li jipproduċu mediċini ġeneriċi ikollhom bżonn approvazzjoni qabel dawn ikun jistgħu joħorġu l-prodott fis-suq. Dawn il-prodotti jridu jgħaddu minn proċess ta' awtorizzazzjoni fil-pajjiż ta' referenza li jrid jevalwa l-prodott u japprovah għas-suq. Il-Ministru Jason Azzopardi fakkar fl-investiment qawwi u l-ħolqien tax-xogħol mill-Gvern fis-settur tal-farmaceutika u x-xjenza f'Malta. Permezz tal-Viżjoni 2015 il-farmaceutika u l-life sciences saru parti mis-seba' pilastri tal-ekonomija Maltija biex pajjiżna jkompli jtejjeb il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini u tal-pazjenti. F'Malta dan is-settur jimpjega mal-1200 ħaddiem full-time u l-esportazzjoni ta' prodotti tal-farmaceutika żdiedet bi 300% fl-aħħar 7 snin biex issa tlaħħaq il-200 miljun euro. L-investiment tal-Gvern fis-settur tal-edukazzjoni qed ikun ta' għajnuna għall kumpaniji f'dan il-qasam biex isibu nies imħarġa biżżejjed fid-dinja tax-xogħol. Jason Azzopardi fakkar kif il-Gvern qed jipprovdi edukazzjoni b'xejn u stipendju għall-istudenti. Mill-2006 l-hawn iżjed minn 1350 student gawdew minn investiment ta' 12 miljun euro f'boros ta' studji. L-investiment fil-qasam tax-xjenza se jkompli matul is-snin li ġejjin. Il-Gvern qed jinvesti 20 miljun euro f'Life Sciences Center li se jservi ta' opportunità riċerkaturi u kumpaniji fil-qasam tax-xjenzi mediċi.